Is-sena li għaddit biss l-għaqda Puttinu għenet ma' 70 familja ta' tfal morda bil-kanċer. Kull sena ikollha bżonn ma' 70,000 euro. Il-maratona tal-futbol ta' din is-sena li hija 8 edizzjoni infetħet mill-President ta' Malta Cares.Celebrazzjoni assistit minn Cares.Maratona, tifla li minħabba l-marda tilfet saqajja. ċelebrazzjoni di wara kollox, ġri ta' fer li tara dawn it-tfal kollha daqstant impenjati, motivati biex jgħinu lil ħaddieħor. Allura inti li jagħt id-dar, bes qabża hawnhekk u hija għajn ukoll il għaliex dan qed isir biskop li ngħinu lil ħaddieħor, partikolarment ukoll l-tfal li jkollhom bżonn din l-għajnuna medika, xi kultant ukoll barra l-pajjiż. Cares.Celebrazzjoni appella għal ġenerożità tal-poplu Malti. Min jgħaddi minn esperjenza bħal din m'għandux jaqta' qalbu u għajnu l-Puttinu għax jgħin ħafna lilna u għandna bżonnu ħafna. Tul il-maratona li tibqa' sejra sa nhar il-ħadd bil-lejl ser jieħdu sem ma' tmiem mit-tim tal-futbol. Ħajkun hawn festa kbira nixtiequ l-Maltin jiġu bit-tfal tagħhom u jiġu jgawdi u tara l-volontarjat hawn Malta kemm jaħdem bil-qalb u jagħmel affarijiet kbar. Fost attivitajiet oħra b'Ris Puttinu hemm l-isfida bir-roti mill-Parlament sal-Liċew tal-Ħandaq li fiha se jieħdu semm ukoll 5 deputati parlamentari.